Traġedja li kienet ikkaġunata minn xrara ta' Berner, l-akbar disgrazzja fl-istorja tat-Tarzna, storja illi għada sal-lum fil-memorja ta' bosta. Bħallum 30 sena ilu madwar il-pajjiż kienet instemet splużjoni qawwija li kienet ġejja mill-inħawi tat-Tarzna, preċiżament mill-baċir numru 3, ftit wara li ħaddiema kienu bdew ix-xifta bil-lejl. L-esplużjoni tant kienet b'saħħitha li nħasset mill-inħawi kollha ta' madwar il-port il-kbir. Lumel Farud, tanker Libjan li kien iġorri ż-żejt, kien daħal fl-ewwel ta' frar t-tiswiet u jumejn wara tard fil-għaxija id-destin ta' dan it-tanker kien ġar miegħu il-ħajja ta' 9 ħaddiema f'din l-akbar traġedja fit-Tarzna ta' Malta fl-istorja tagħha ta' 165 sena. Nies li joqogħdu qrib it-Tarzna kienu spjegaw kif tard fil-għaxija semgħu splużjoni qawwija u ftit wara it-tieni waħda splużjonijiet li redu l-inħawi u mill-ewwel fehmu li kienet seħħet traġedja ta' proporzjonijiet li qatt ma kienu esperjenzaw. 7 ħaddiema mietu mal-isplużjoni waqt li 2 oħra mietu fl-isptar San Luqa ftit wara kawża tal-ġrieħi gravi li ġarbu. Lumel Farud, it-tanker ta' 1000 tunnellata, kien spiċċa bil-gverta tiegħu miftuħa l-kollox u barra d-9 ħaddiema li wara r-riżulta li kienu telfu ħajjithom, numru kbir ta' tarznari kienu sofrew trawma kbira li ħadet żmien twil biex bdiet tittaffa. Il-funeral tal-vittmi, wieħed mill-akbar li qatt saru f'pajjiżna, kien sar fil-Knisja Parrokjali ta' Kristu Refraħ il-ġdid minħabba l-kobor tagħha u tmexxa mill-Arċisqof Giuseppe Merċieqa f'jum li kien stabilit bħala wieħed tal-luttu nazzjonali. Eluf ta' Maltin kienu nġabru fit-toroq ta' Raħal ġdid iċabċbu hekk kif għaddew it-twiebet tal-vittmi minn qudiemhom bħala sinjal ta' rispett waqt il-Knisja ta' Kristu Reħ żgur li qatt ma daqshekk nies bl-aħħar tislima tkun waħda denja u mistħoqqa.